L-għodwa tajba nagħtikom merħba għal din l-Ewkaristija. Jiena Patri José De Bono, patri tal-Karmelitani Skalzi, jiena il-provinċjal tagħhom u nawguralkom anke din il-ġurnata sabiex permezz ta' din l-Ewkaristija nersqu aktar lejn il-Mulej Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Uti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallejt mirijieti, tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni lill-Anġlu Qadisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitol. O Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna wliet id-dawli. Għamil li għattiżiet ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażen imma nibqgħu dejjem minn dawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibni l-Kristus Sidna li huwa Alla u mek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, malli beda jisbaħ, l-anġli bdew jaġlu lil Lot u jgħidulu: aqbad lil martek u ż-żewġ tibniet tiegħek li hawn miegħek, li ma tinqeritx fil-kastig tal-belt ta' Sodoma. Lot beda jitnikker, imma dawk l-irġiel qabduh minn idu, lilu, lil martu u ż-żewġ tibniet tiegħu, minħabba l-ħniena tal-mulej għalih. U ħarġuh u wasluh il-barra mill-belt. U malli ħarġuhom il-barra qalulhom: aħrab għax hemm ħajtek fin-nofs, la tħarrix warajk u anqas tieqa f'imkien f'dawn l-inħawi. Aħrab lejn l-għoliet li ma tinqeritx. U Lot qalilhom: le Sidi, ara, sissa sab ħniena f'għajnejk il-qaddej tiegħek u kbira l-ħniena li wrejt miegħi biex salvajt li ħajti. Imma jien ma nistax naħrab lejn l-għoliet bla ma tilħaqni l-ħsara u mmut. Ara, hawn din il-belt fil-qrib, ħa nistkenn hemm, belt żgħira hi. Ħalli naħrab u nistkenn hemm, mhix belt żgħira u nsalva ħajti. U jieġbu: ara, jien se naqtalek xewqtek f'din il-ħaġa wkoll, minix se neqret il-belt li qedtli. Fittex aħrab hemmhekk, għax ma nista' nagħmel xejn qabel ma tasal hemm. Għalhekk semmew dik il-belt Soar. U x-xemx kienet tiela fuq l-art meta Lot wasal Soar, u l-mulej bat ix-xita fuq Sodoma u Gomorra, xita ta' kubritu nar mismewwiet minant il-mulej. U ered dawk li bliet u l-inħawi kollha ta' madwarhom, u l-kull min kien hemm jammar fihom, u l-ħdura kollha tal-art. U l-mara ta' Lot ħarset lura minn warajh u saret plier tal-melħ. U Abraham qam filgħodu kmieni u rħila lejn il-post fejn kien qatt quddiem il-mulej u ħares lejn Sodoma u Gomorra u fuq l-art kollha ta' madwarhom u ra li kien tiela duħan mill-art bħad-duħan ta' forn. Meta Alla eret li bliet tal-wita, Alla ftakar f'Abraham u ħareġ lil Lot minn nofs il-qerda meta eret li bliet li fihom kien jammar Lot. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Tjubitek mulej, i quddiem għajnejja. Flimkien, tjubitek mulej, i quddiem għajnejja. Ġarrabni mulej u arbilni, iflili moħħi u qalbi. Tjubitek quddiem għajnejja, imxejt skont is-sewwa tiegħek. Flimkien, tjubitek mulej, i quddiem għajnejja.
Todnix ma' nies midimba, anqas ma' min ixerret id-dmija, dawk li għandhom f'idejhom il-ħażen u fleminthom rigali qarrieqa. Flimkien tjubitek mulej u d-diem għajnejja. Iżda jien nimxi bl-ħtija, eħlisni jint u ħenna lija. Jien b'riġli wieqaf fil-wita, fil-ġemat mulej, jien imbirkek. Flimkien tjubitek mulej u d-diem għajnejja. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu tala fuq id-dajsa u d-dixxipli marru warajh. U qamet taqliba kbira fuq il-baħar, hekk li l-mewġ beda jatti d-dajsa, iżda hu kien riqed. Id-dixxipli resqu fuqu qajmuhu qalulu, Salvana mulej, se nintilfu. U qalilhom dan il-biża' għal kollu għalfejn. Ja nies ta' fidi żgħira. Imbagħad qam, ordna lill-irjieħ u lill-baħar u waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu, dan xi bniedem hu biex sal-irjieħ u l-baħar jisimgħu minnu? Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Ekkuti dalodu San Mattew jirrakkuntalna ġdajja minn ħafna illi jaddew minna l-apostli flimkien ma' Ġesu. Ġesu jitla fuq dajsa, id-dixxipli jmorru warajh u qamet tempesta fuq il-baħar. Interessanti dak li jirrakkuntalna San Mattew li jgħidilna li l-mewġ beda jatti d-dajsa, pero Ġesu riqed kienu riqed baqa. Forsi kieku tiġrinna hekk fil-ħajja tagħna, aħna ngħidu imma da bla demm. Da qegħdin nikkumbattu aħna għal f'dan il-maltempata u da riqed kienu riqed baqa. E jiena nqabbel din it-tempesta mal-ħajja tiegħi u l-ħajja tiegħek. Għax ħafna drabi anki jiena u int, anki aħna ngħaddu minn tempesti, mhux tempesti tal-baħar, imma tempesti li aħna ma nifhmux l-istorja li aħna nkunu għaddejjin minnha. Ma nifhmux il-għala qed jiġrulna ġrajiet illi aħna xi kultant anki ngħidu imma dan Alla riqed. Dan Alla nitlob kemm nitlob araħ. Isnina min għaddejja minn xejn, min għaddej minn xejn. Riqed kien u riqed baqa'. U l-apostli għaddew mill-istess esperjenza. Li hawnhekk il-Vanġelu jgħidilna li marru fuq qalulu Salvana mulej, se nintilfu. Kemm il-darba ngħidu din il-frażi anki aħna. Salvani mulej, ikollok nina minni mulej. Jien se nintilef, jien m'għandix tama, il-problema tant kibret li jiena ma nistax nissapportija aktar. Salvani, u ngħajjat, u nokrob. U Ġesu Kristu jdur lejja u jdur lejk u jgħidlek bniedem ta' fidi ċkejkna. Dan il-biża' kollu għalfejn. Ja nies ta' fidi ċkejkna. Għalfejn qiegħed tibża'. Jekk jiena qiegħed hawn, jiena naf miex għaddej. U jiena ħankun hawn biex insalvak, biex nidħol għalik. U l-Vanġelu jgħidilna li qam ordna l-irrieħ, interessanti din il-kelma, ordna l-irrieħ. Ġifi Ġesu Kristu għandu
is-seta anki fuq in-natura. Għax huwa ħalaq in-natura, u Alla li ħalaq in-natura, u Alla li ħalaq il-bniedem fuq is-sura u x-xbija tiegħu. U allura la darba jiena u int ħolqien tiegħu u Alla li lili jeħlisni anki minn dawn it-tempesti. Basta jiena nemmen. Basta jiena ma niddubitax. Basta li jiena ma nkunx kurjuż meta Alla lili ħajjiġi u jismani. Araw xi ġrala il-mara ta' Lot għaliex għax kienet kurjuża u ħarset lura biex tara x'qed jiġri lill-belt ta' Sodoma. Saret plir tal-melħ. Saret statwa tal-melħ. U l-kelma qed tgħidilna ħaġa, tħares lura. Din it-tama qed titina Ġesu Kristu dal-għodu. Tħares lura. Ħares il-qudiem. Anki jekk forsi fil-ħajja tiegħek m'intix qed tara xaq ta' dawl, imma tħares lura. Ħares il-qudiem. Emmen li dak li Ġesu Kristu li minn għalik huwa riqed huwa ħaj. Għaliex Ġesu Kristu li qam mill-mewt lilek se jagħtik ukoll illum it-tama li inti tista' ssalva. L-apostli jemmnuha. Mxew il-qudiem. Ejjew nimxu l-qudiem fl-imkien ma' Ġesu Kristu. Alla tagħna wajn ta' slim u jmexxi l-istorja tal-bnedmin lejn is-salvazzjoni. Nitolbuh u ngħidulu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Biex il-Knisja tara fil-momenti tal-prova l-okkażjoni f'waqta li tqawwija fil-fidi. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Biex il-bnedmin ifittxu s-soluzzjoni għal problemi ta' żmienna billi jimpenjaw il-moħħ u l-qalb tagħhom b'ġenerożità kbira. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Biex dak li għandu l-qawwa jsikket ir-riħ u l-baħar iġib tranquillità u paċi fil-qalb ta' min mhux kapaċi jħobb u jaħfer. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Biex l-Ewkaristija, preżenza reali ta' Kristu fostna, tkun il-wens tagħna fil-bżonn. Nitolbu. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. U Alla ta' ħajjitna il-qattalba tal-Knisja tiegħek li fik biss qiegħed il-fiduċja tagħha. Int li jintalla u tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej mnedejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel is-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek
Bi Kristu Sidna, Amen. il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej għalla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr, għax bid-dem ta' ibnek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġajt ġbart miegħek lil uliedek u li d-dnub kien xeret u biet minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Santu, għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk nissiebu maqtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħajl kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u l-bnedmin kollha l-maħfra ta' d-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra li xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna nitu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministru tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu Qudiesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ilmek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missili tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu kif għallimna u rida nagħmlu li bent tal-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħid fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw li naw miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna
iżda ħares li nifidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dan li inti trid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbinna. Ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku lill-mulej. Inroddu ħar lill-Alla.
wassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfur lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glori lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzi l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa,
Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw fil-ħames misteru ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek,
Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Limalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Limalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Limalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Limalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Limalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina. Slim għalik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa t-tamatana. Slim għalik li lek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Hija mela l-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu l-qattal b'tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazza talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mutama. Itlob għalina. Om li zetna safja. Itlob għalina. Om li zetna difa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tstoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tstoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tstoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba tal-filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-imsara. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina.
Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Titlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni ikunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet fil-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, fil-ħnina u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Jitolbu. U għalla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħtilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li s-sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-oris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli għaddisin kollha tiegħu.